F'kull diżastru jew inċident ikraħ li jinqala f'pajjiżna jew anke waqt attivitajiet bħala prevenzjoni, fuq il-post issib lill-Voluntiera ta' St. John Rescue Corps biex jiġi ċelebrat ix-xogħol li jsir matul is-sena fil-kwartieri ġenerali u l-iskola ta' taħriġ fil-Forti tal-Madlina madwar 90 voluntier ħadu sehem fl-attività annwali. F'dan il-jum saru numru ta' dimostrazzjonijiet fosthom eżempju bħalli kieku kien hemm bżonn ta' servizzi tal-għajnuna f'binja fil-għoli jew inkella operazzjoni ta' salvataġġ minn taħt l-art. Iżda xi jfisser għall-Voluntiera dan ix-xogħol? Hija d-dedikazzjoni li qed tgħin in-nies dik il-ħaġa meta bniedem jgħidlek grazzi talli lajtu minn sitwazzjoni kemm xejn kera. Dik il-grazzi tfisser ħafna, għalija tfisser iktar minn flus. Fem, xogħol jiġi sodisfazzjon mill-aħħar li jsalva bniedem. Naħseb li tkun għamil xi ħaġa tajba. Għal din l-okkażjoni tkellimna mal-Kummissarju tas St. John Rescue Corp Andrew Grech fejn spjegalna x'inhu x-xogħol volontarju li jagħmlu. Mela aħna organizzazzjoni li xogħolna hawnhekk nitħarġu biex inkunu nistgħu nassistu lill-poplu f'każ ta' diżastri. Kull tip ta' diżastri naturali jew man-made, aħna nitħarġu biex inkunu nistgħu ngħinu lill-poplu. Naturalment, diżastri fortunatament ma jiġrux daqshekk ta' spiss. U wieħed mir-rolijiet sekondarji li nagħmlu huwa li nassistu lill protezzjoni ċivili fix-xogħol ta' kuljum tagħhom biex ngħinu lill-poplu fl-inċidenti li jinqalgħu. F'numru ta' inċidenti li nqalgħu f'dawn l-aħħar snin, St. John Rescue Corp kien fuq il-post jagħti l-għajnuna tiegħu. Kien hemm numru ta' inċidenti, is-sena l-oħra wieħed li jaf kulħadd huwa l-ħruq tal-impjant ta' Sant Antnin. Kien nhar fejn kellna ħafna mill-Voluntiera tagħna preżenti jaħdmu għal sigħat twal. Kien hemm nhar ieħor f'impjant ta' riċiklaġġ ieħor privat f'Ħalfar. U kien hemm inċidenti mbagħad iżgħar li ħdimna fuqhom. Apparti minn hekk nagħmlu wkoll ħafna xogħol ta' prevenzjoni. Il-Voluntiera jiġu mħarġa fi 3 setturi differenti, dawk ta' tifi tan-nar u salvataġġ, sitwazzjoni ta' high angle u anke is-settur marittimu. Naħdmu hand in hand mas-CPD mhux minn flok is-CPD. U jkun hemm każijiet fejn jaqbduna s-CPD stess biex nagħmlu ċertu xogħlijiet. Aħna naħdmu fuq l-istess standards tagħhom u nippruvaw nfittxu dejjem l-interoperabilità tagħna magħhom. Sistemi ta' taħriġ huma l-istess. U għaldaqstant iva kapaċi nagħmlu l-istess xogħlijiet. Fil-pjazza tal-Forti tal-Madlina l-Voluntiera urew il-kapaċitajiet tagħhom f'sitwazzjonijiet fejn hemm bżonn il-ħiliet li jkunu ilhom jistinkaw jitħarġu għalihom, fejn f'numru ta' każi huma jassistu anke lil membri tal-Protezzjoni Ċivili fuq bażi volontarja.